Il-Gvern Laburista għamel dak li l-Partit Nazzjonalista lanqas kien joħlom li jagħmel kif perjodu qasir ġew proposti ir-riformi fil-ġudikatura Maltija. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela li saħaq li għalkemm bħalissa Malta bħal kumplament tad-dinja tinsab f'sitwazzjoni ta' pandemija, il-Gvern xorta waħda irnexxielu jagħmel dan il-pass storiku. Waqt li għaddejjin nikkumbattu l-pandemija rnexxilna nagħmlu ħafna u ħafna iżjed. U għamilna fi żmien qasir dak li ħadd ieħor amministrazzjonijiet preċedenti tal-Partit Nazzjonalista qatt ma rridu jmissuh għax huwa suġġett jaħraq. Robert Abela spjega kif l-implementazzjoni tar-rapport tal-Kummissjoni Venezja dwar il-ħatriet tal-ġudikatura hija waħda rivoluzzjonarja u favur is-saldna tad-dritt. Din hija rivoluzzjonarja li inti kellek għall-ewwel darba f'dan il-pajjiż il-Gvern l-Eżekuttiv li jitlaq minn idejh is-seta tal-ħatra tal-ġudikatura li nfakkar tant hija influenti u b'saħħitha tal-ġudikatura, ma għax naf dik is-saħħa u l-influenza tal-ġudikatura li jiena rrid inħalliha taħdem bl-aktar mod ħieles, indipendenti, liberu għax nemmen fis-saltna tad dritt. Ftit jiem wara li jgħalqu l-applikazzjonijiet għall kummissarju l-ġdid tal-Pulizija, il-Prim Ministru qal li n-numru sabiħ ta' applikanti juri kemm hemm fiduċja fil-proċess il-ġdid u newtrali għal din il-kariga importanti. Dak ifisser il-fiduċja li hemm fil-proċess. Meta inti ssarraf in-numru ta' applikanti għal proċess dik hija li l-persuni li applikaw jemnu fin-newtralità, fl-indipendenza tal-proċess li dan se jkun proċess integru li minnu tittoħroġ l-aqwa mara jew raġel biex jmexxu il-korp tal-pulizija. Intant il-Gvern għal darb'oħra onora l-weda elettorali li jindirizza anomaliji u inġustizzji tal-imoddi kif iktar minn 7,000 persuna se jieħdu bejniethom qotjiet li jammontaw ma' 12 miljun euro. Ma bħala Gvern ma qaddix noqogħdu bil-legalizmu dak kien overtime li kien mistħoq li nħadem u allura jrid jitħallas. U nidejna l-iskema. Tħallsu parti issa komplejna din l-iskema li jkompli jitħallas dak l-ammont għax hekk tagħmel il-ġid in-nies l-istess mal-eks ħaddiema tax-xatt jew mal-werrieta tagħhom. Il-Prim Ministru Abela sostna li dan huwa gvern motivat li jagħmel il-ġid lin-nies, iżda dan l-aġir jikkuntrasta l-kollox mal-Partit Nazzjonalista kif il-kap tal-Oppożizzjoni moħħu biss fl-elezzjonijiet. Dan huwa gvern li dejjem jaħseb motivat li jagħmel il-ġid lin-nies. Fil-waqt li ħadd ieħor sal-bieraħ smajna l-kap tal-Oppożizzjoni jitħadded dwar x'qu qal fil-Partit Laburista u li se mmorru għal snap election, jiena nifhmu li rrid ikun jaf sakemm fadallu kap tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.